Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Din it-tislima sabiħa tasal fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minnkom. Intom miġbura f'dan is-santwarju għażiż, iddedikat lill-Madonna. Tislima lilkom li qegħdin issegwuna mill-qrib jew mill-bogħod permezz tal-mezzi soċjali, partikolarment UTV. Illum il-Knisja qiegħda tiċċelebra lil Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Ejjew nidħlu għal din il-qudiesa billi nitolbu maħfra minn nuqqasijiet u mill-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti, itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, flimkien glorja l-Alla, fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba, infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Nroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbuk mulej l-grazzja tiegħek tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medja b'emejjel tajba bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Bil-lejl dejli qiegħed nara bħal iben ta' bniedem, ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fl-omor u resquh qudiemu. U taw ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sien. Ħakmitu ħakma għal dejjem li ma taddix u saltnatu li ma tinqeritx, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej saltan il-kobor libes, il-mulej saltan il-kobor libes. Il-mulej saltan il-kobor libes il-mulej u tħazzem bil-qawwa ngħidu flimkien, il-mulej saltan il-kobor libes. Iżomm sħiħa id-dinja qatt ma titħarrek, imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int ngħidu flimkien, il-mulej saltan il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, dussija lil darek tixraq mulej sakemm tul iż-żmien ngħidu flimkien, il-mulej saltan il-kobor libes. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan. Ġesu Kristu hu x-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja.
lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Araw ġej fis-sħab u l-għajnejn kollha jaraw u koll dawk li kienu nifduh. Ir-rases kollha tal-art jibdew iħabbtu fuq sidilhom minħabba fih. Iva, Amen. Jien hu l-Alfa u l-Omega, jgħid il-Mulej Alla, li hu u li kien u li għad irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla Jekk bil-wieqfa. joġobkom qumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Imbirek minn ġej fisem il-Mulej, imbirka s-saltna ta' David missierna li ġejja. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Pilatu sejjaħ lil Ġesu u qallu: Inti s-Sultan tal-Lut. Ġesu wieġeb: Da qed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk f'idejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' hawn. Li kieku saltnati kienet ta' did-dinja, l-għases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax f'idejn il-Lut. Imma ta' bil-ħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela int sultan? U Ġesu wieġeb: Int qiegħed tgħidu, jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu, bil-qari tal-Vanġelu nindafu mid-dnubiet tagħna. Dal-Vanġelu jinsab fl-aħħar paġna ta' dan il-ktieb għaliex bil-festa ta' Kristu Re, bis-solennità ta' Kristu s-Sultan tal-ħolqien kollu, il-Knisja tagħlaq il-mixja tagħha fis-sena liturġika tant illi bħallum ġimgħa jekk Alla jrid inkunu bdejna iż-żmien tal-Avvent, sena liturġika ġdida. U tgħiduli: imma għalfejn il-mixja tal-Knisja matul is-sena tagħlaq bil-figura ta' Kristu li huwa Sultan ta' kollox, tal-ħolqien kollu. U jien nagħmlilkom domanda. Tistgħu timmaġinaw il-ħajja tiegħek u tiegħek u tiegħek mingħajr Alla? Timmaġina ħajtek mingħajr Ġesu? X'differenza jagħmel Alla fil-ħajja tagħna? U x'jixtieq jagħtina? U hawnhekk il-liturġija din is-sena tagħżel dal-Vanġelu qasir żgħir. Hija xena mill-iktar importanti ta' dijalogu bejn Pilatu li qed jirrappreżenta l-imperu, id-dinja, u Ġesu. U f'dik il-konverzazzjoni, jiġifieri f'dak id-dijalogu, Ġesu jisma' lil Pilatu jgħidlu: Immint Sultan?
Dinja xi ħaġa importanti għaliex il-qalb tal-bniedem jekk ma tiqafx falla ma ssibqat serħan. U propju ngħidulu sultan tal-ħolqien kollu għaliex kull persuna tista' tħoss li hemm xi ħadd li jħobba. Alla tagħna hemm ħaġa li ma jistax jagħmilha, ma jħobbx. Alla tagħna ma jafx ħlief iħobb, u għalhekk il-qalb tagħna trid tistreħ fih. Għaliex? Għax huwa il-kollox tagħna. Imħabbar sultan, jittwielet sultan, jistqar quddiem Pilatu li hu sultan u jwaħħlulu fuq rasu il-kundanna għax qal li hu sultan. Erba, l-ewwel waħda. L-Anġlu Gabriel jgħidilha lill-Madonna: dak li se jitwielet minnek ikun qaddis, jissejjaħ bin Alla u jieħu t-tron ta' David missieru. Smajta? Betlem id-dar ta' David, 1000 sena wara David se jitwielet Ġesu u jieħu t-tron biex isaltan ta' David missieru u jissaltan fuq dar Ġakob għal dejjem u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Qed nikkwota għax saltnati mhix taw kieku kienet taw, imma mhix taw nisfel. It-tieni, fejn hu s-sultan tal-Lut li twielet għax ġejna nfittxu biex nadurawh il-maġi. Rajna l-kewba tiegħu tiela mill-van, fejn hu s-sultan tal-Lut? Ara, twielet is-sultan tal-Lut. Imbagħad għandna din ix-xena quddiem Pilatu fejn Pilatu qed jgħidlu inti s-sultan tal-Lut. Id-differenza mill-Vanġeli l-oħra, San Ġwan jgħidlu da qed tgħidu int minn moħħok jew kien hemm ħadd ieħor li qalulek fuqi. Ara l-profezzija. Pilatu li għandu saltna qed jgħidlu inti sultan u mbagħad jgħidlu kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja. Jien li importani x'għamilt. Araw hawnhekk il-qawwa ta' Ġesu. Pilatu qed jgħidlu int li kapaċi tfejjaq. Int li għax inti Alla u bniedem, int qed tqajjem il-mejtin mill-mewt. Int illi jiena ma nsib fik l-ebda ħażen. Kien il-poplu tiegħek li tak fidejja. X'għamilt? Għax inti tajjeb biss għamilt, inti ħażen qatt ma għamilt. U mbagħad biex taqqat kollox ir-raba. X'għamlulu l-Ġesu? Dendlulu monqu biċċa njama li kienet il-kundanna waħluha fuq rasu fuq is-salib. Normalment tarawha miktuba Inri Ġesu Nazzarenu Sultan tal-Lut u kitbuha b'diversi lingwi biex kulħadd jarafha. U tant irrabjaw li qalu inneħħuha aħna m'għandniex sultan li fil-Ċesari. U fil-fatt marru għand Pilatu biex ineħħu din l-istqarrija vera illi Ġesu huwa sultan tad-dinja u tal-qlub. U Pilatu qalilhom li ktibt u donnu ma kienx biżżejjed. Dawk li kienu ma' ġenbu kien hemm wieħed illi ma għajrux. L-ieħor kien qed jgħajru jekk inti li bent Alla salva lilna. Imma kien hemm wieħed imsallab miegħu u qallu dawn il-kelmiet. Ġesu ħadd ma jagħtlu hekk fil-Vanġelu ta' San Luqa, da biss. Ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. Smajta? Qed jirrikonoxxi li hu sultan. U tant niżlitlu wasal il-Ġesu illi dar lejh u qallu illum stess int se tkun miegħi il-ġenna.
Iva, Ġesu huwa sultan. Kull irkoppa tmil quddiemu. Kull il-sin jistqar li Ġesu huwa l-mulej. U għalfejn huwa sultan? Għax qalbna vojta mingħajr Alla. Maħluq għalih imma qalbna ma ssibx paċi jekk ma tistriħx fih. L-aħħar sentenza. Hawnhekk meta jgħidlu mel int sultan, Ġesu wieġeb, inti qed tgħidu. Poġġilu l-kelma fuq fommu. Ma qallux iva, jien sultan. Għallu inti qed tgħidu. Jien għalhekk twelidt kif rajna fil-Vanġelu, spjegajtulkom. Jien għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhet għall-verità. X'saltna jgħidejn? Jekk qalbek mhix fil-verità m'intix ma' Alla. Jekk id-dinja mbarra qed tgħix il-gidba għax qed tgħid jien ngħaddi mingħajr Alla. Jien ħadd stil ta' ħajja l-għandi bżonn nitlob, l-għandi bżonn quddies, l-għandi bżonn nemmen f'ħajja oħra, l-għandi bżonn ngħaddi l-valuri tajbin, naffeċ bħalma jaffeċ ħaddieħor. Qed ngħixu f'gidba u Ġesu ġieb ix-xixa tal-verità. Mingħajr din il-verità f'qalbna ma jkunx hemm paċi. Mingħajr din il-verità jkollok xi kollok u tkun min tkun. Alla biss jimla l-qalb tiegħek. U l-aħħar sentenza. U min iħobb il-verità. Jekk int tħobb il-verità, jekk int tħobb il-verità, jekk inti tixtieq tkun fil-verità, x'irridu nagħmlu? Jisma' leħni. Hekk spiċċa l-Vanġelu. Kemm hu diffiċli nisimgħu lil Alla f'dinja li dejjem tajjat. F'dinja li storditna. F'dinja li dejjem dbedna minn dak li għalih ġejna maħluqin għax maħbubin biex inkunu nafu fejn qegħdin u nindunaw fejn sejrin. Fis-santwarju tal-Madonna ta' Pino inħarsu lejn dik li hija r-reġina ta' dan is-sultan għażiż. Kull meta nħarsu lejja biex nisimgħu l-leħen ta' Ġesu, nindunaw li l-Madonna għażlet dal-post. Il-knejjes l-oħra fejn jinbnew normalment jibnuhom fiċ-ċentru tal-komunità u n-nies ta' dak iż-żmien għażlu fejn ipoġġu l-ġebel. Hawnhekk għażlitu l-Madonna. Għaliex? Għax kull min jiġi biex isib il-verità jiltaqa' miegħu innifsu u jisma' l-leħen talla u jinduna l-fejn qed jgħix. Dan hu Kristu Sultan. Mhux għal-leħen nifsu, imma l-verità li teħlisna permezz tal-kelma. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed. Ħala s-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħa l-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzju Pilatu u miet difnuha. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, l-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, ġej mill-missier u mill-liben, meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u tkellem b'fomm il-profeti. Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistaqar ma' mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej.
issa jmiss l-resqu t-talb tagħna. Ekkew nitolbu għall-Knisja kollha li qed ittemm din is-sena liturġika u mal-Papa, mal-Isqof tagħna Anton, mas-saċerdoti, id-djakni, s-seminaristi, l-katekisti, mal-Knisja kollha ngħidu grazzi lill-Alla u nitolbu ħjeenna biex ma nieqfux qabel insibu l-paċi fil-qalb tagħna. Nitolbu quddiem din it-tielet gwerra dinjija lil Kristu Sultan mhux tal-armamenti, la nukleari u lanqas armamenti oħra. Kristu Sultan tal-ġustizzja, tal-verità u tal-paċi biex id-dinja titgħallem tirrikorri għal-verità, il-ġustizzja u l-paċi u s-sikket darba l-dejjem l-armamenti. Nitolbu. L-aħħar ġranet fix-xahar ta' Novembru tolbu għall-eżistana mejtin. Is-saltna tiegħu mhix ta' hawn imma tibqa' għal dejjem biex l-eżistana mejtin il-benefatturi ta' dan is-santwarju jgħixu fil-ferħ, il-verità u jgawdu lill-Alla wiċċ imwieċ. Nitolbu. Fiskiet hekk nagħmlu t-talb tagħna l-aktar min jixtieq jaqla xi grazzja bl-interċessjoni tal-Madonna u nitolbu għal dawk li ma qalawx il-grazzja. Dan nitolbu ulek bi Kristu Sidna. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art xogħol il-bniedem minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott id-dilja, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej sagrifiċċju, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti lill-ġnus kollha il-grazzja li għandna bżonn, dik tal-għaqda u taslim bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Inti konsagrajt il-libnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna, assis għal dejjem, Sultan tal-ħolqien kollu biex itemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin. Joffri li l-nifsu fuq l-artal tas-salib, vittma safja taslim u wara li jkun ġab il-ħlejjaq kollha taħt il-ħakma tiegħu jagħti lilek saltna li fuq kollox għal dejjem, saltna ta' verità, ta' ħajja, saltna ta' qdusija, ta' grazzja, saltna ta' ġustizzja, imħabba u taslim. Għalhekk ninaqdu mal-anġlu u l-qaddisin u bil-qalb intennulek qaddis. Osanna fl-oli tas-smawiet. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Issiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal
ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Int oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bibti, hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj fl-Ewkaristija. Meta ġie biex jagħtina t-talba, ngħidula t-talba tal-missierna. L-invokazzjoni prinċipali missierna. L-ewwel ħaġa li ngħidu tiġi saltnatek. Saltna ta' mħabba, m'hawnx bżonn ta' mħabba vera. Saltna ta' ġustizzja, m'hawnx bżonn ta' onestà u rispett. Saltna ta' verità, m'hawnx bżonn li neqirdu t-tawwiċ u l-gideb u nistgħu nibqgħu sejrin. Ejjew ngħidu ilu bil-qalb waqt li dis-saltna tista' tinżel fil-qalb tagħna. Nitolbu missierna jitqaddes ismu, tiġi saltnati, ikun li tridin fis-sema jgħida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfri minnu ħati għalin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-Apostli il-lejla qed tgħidu lilna. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom il-paċi tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslim waqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Waqt li nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin, ejjew ngħidu flimkien. Ħaruf Talla
Dan u il-ħaruf Talla. Dan u li neħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenjin dawk mistidna l-dilikla tal-ħaruf. Mulej. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija. Ma nistax nirċevik fit-qarbin. Nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, ejja għandi. Irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tappermetti qatt li jiena nifirat minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew fi ftit momenti ta' skiet napprezzaw dan ir-rigal kbir. It-tron tiegħu, il-qalb tagħna. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu tqarbinna mulej bl-ikel tal-ħajja
nitolbuk li bħal mawġih kbir tagħna li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu, Sultan tal-ħolqien kollu, hekk ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema bi Kristu Sidna. Hekk fl-aħħar tal-Qudiesa ngħidu 3 Ave Marijiet. Ħafna nies, anki dawk li jkunu qed iseguna mid-dar l-iktar permezz tat-televiżjoni, jgħidulna Fader ejt talba għalija jiena ġejt jew jien ma nistax niġi, imma itolbu għalin intom li tkunu ħdejn il-Madonna. U għalhekk nitlob ukoll għal kull wieħed u kull waħda minnkom hawnhekk, anzi min ikun jixtieq wara l-Qudiesa nidħlu fil-kappella żgħira, huwa post prezzjuż, spazju prezzjuż fejn tkellmet il-Madonna, fejn tat il-messaġġ il-Madonna biex nitolbu l-grazzja partikolari jew nagħmlu talba u barka partikolari għal dawk minnkom li jixtiequ. Intom ħarġin mill-Knisja hemm missier ta' familja flimkien ma jibnu li ġew minn Betlem. Ix-xogħol tagħhom dawn illi jaħdmu partikolarment mis-siġar ta' Żebbuġ, il-figura tal-bambin tal-miliet jew il-pasturi, għandhom ukoll il-bambin ta' Betlem. Tafu li dawk in-nies bħalissa ix-xogħol tagħhom huwa wieqaf għax ma baqax turiżmu reliġjuż hemmhekk minħabba l-gwerra. U allura ġew hawnhekk għal ftit ġranet qegħdin hemmhekk kif toħorġu quddiem is-santwarju, quddiem il-bieb tas-santwarju, u dak li tiksbu tkunu qed tgħinu l din il-familja u anke ngħinu wkoll il-bżonnijiet tas-santwarju. Għada l-aħħar Qudiesa hawnhekk tkun fis-6 mhux fil-5 għaliex min jista' minnkom għada fl-4 niltaqgħu mal-isqof tagħna il-festa ta' Kristu Re, ħanimxu ma' Ġesu fl-Ewkaristija minn Pjazza San Franġisk lejn Pjazza Savina. Tgħiduli għaliex lejn Pjazza Savina għax hemmhekk hemm il-quddiem il-Knisja iddedikata lill-adorazzjoni perpetwa fejn issir adorazzjoni kull ġurnata. U allura l-għeluq se jsir quddiem il-Knisja ta' Savina. Għada bejn l-4 u s-6. Imbagħad hawnhekk fis-6 ikun hawn l-aħħar Qudiesa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna u nsellmula. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkien fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkien fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkien fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Insellmula flimkien u ngħidula Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu.